Bdejna. Mela, grazzi nies, għedin għawek fil-Malta Podcast, għedin għawek, sana kif nibdew għaddi, sanna. Sabba sa xibdija. Le, ħana nibdew l-darba. Kif tibdew? Guys, għal-darba fdajt fi Dwayne biex jibda għafdajt Dwayne biex jirranja il-podcast u il-kun il-main co-host u laqas jaf kif jibda ilu jarani namela disa darbiet u ma jafx kif jagħmel. I mean, l-ewwel darba qatt Malta, so tuna naqaslek. Let's go take two, tini chance. Alright, nafka nibdja. Mela, welcome back nies għal Malta Podcast, edinaw mal-mistieden misterjus għal-issa u nixtiequ nirringrazzjaw lil-Planet Council. Dwayne. L-intro l-ewwel, għaddi għall-intro, u mbagħad wara Planet Council. Ma kont ħamla ma tikkatja mbagħad. Le ma tixtamel. Ara, ma għandu l-intro. Għaddi għall-intro. Ħanġa mela ġusta għalix. Mhux ħareġ damela, għandhom. Naddu għall-intro. Mux ħajkonna podcast, kulħadd għandu podcast, il-buċer ta' wara għandu podcast. U mux podcast. Ġejna l-ura. Ġejna l-ura, għarret. Nixtieq nirringrazzja il-Planet Council tal-Mag. Welcome back to the Malta Podcast, guys. Għedin għawek mal-mistieden tagħna. Ejja ħanibdew bl-intro, go! X'inhi li tagħmel? Mux l-intro. Leġa minni għal-intro. Għamil time, temela. Għamil time. Oh, Jesus, man, the fucking Normali, king. normali, vera di. Għamil time. Ibda minn għadna d-dajji, men mux ħana għat nekkattja għal tal-Walking Dead. Għal-program ta' 7 minutes, għamil 2 hour video, men. 2 hour video. 1 hour something. Kien 1 hour, kien 1 hour. Kompli. Kien 1 hour. Nistan ringrazzjaw l-sponsor issa? Iva, għamen. Alright. Mela, nixtieq ringrazzjaw l-sponsors tagħna li huma Planet Council li għanna l-figurines ta' warajna, dik il-pittura sabiħa ta' Peacemaker, hemmhekk ta' wara gestana, u koll il-maggiet li jattaraw qoddimna palissa li għanna fihom ukoll il-Caffe ta' Solo Caffe. U jekk tixtieq ovvjament tituna xi donation ta' €2 għal Patrion tagħna, ħalli nistgħu nabgredaw għal equipment napprezzaw ħafna minn qalbna. Thank you. U that was my TED Talk. Għaddi għal-guest, tajjeb, għaddi għal-guest. Issa ħanaddu għal-guest tagħna li huwa ovvjament Michael. U fanatik kbir tad-Dragon Ball kif tistgħu taraw. Ma Michael, ma inti nixtieq insaqsi. Nista' ngħid xi ħaġa. Naseb Michael qed jgħid ġiġ fucking deficienti da. Lex, deficiency. Fidejk, Michael. Intu duġna għalek n-nifsek. Inti xi tħobb, I mean, n-nis ħakun jafu xi tħobb naħseb wara dil-podcast, imma tina intro fuq n-nifsek. Mela jiena bażikament. Jiena bażikament nħobb impenġi, nagħmel tattoos u dawn l-affarijiet, grafit fuq il-ħitan kif għandi d-dar bħalissa. Fadal nagħmel aktar. Gym, pija martial arts. Tamela martial arts, għamil 10 snin. X'tamela martial arts ta' Maġġoranza boxing u MMA l-aktar li għamilt. Illa, għarret, ok. U t-kompeti u offertek jew? Mala ma n-kompetix. Le, kemm għal-gost. Self-defense u għek. Nice. Għarret. U dak il-martial arts kien xie inspir mill-favorite anime tijak għalli jista' jkun. Ovvjament. I connected the dots, ovvjament, għadda zgur naħseb li minn Dragon Ball li huwa il-favorite anime tijak nassumi. Pala anime imma li f'Dragon Ball li jista' jkun hemm xi ħaġa oħra inti li huwa anime ieħor favorit tiegħek. One Punch Man, Attack on Titan. Alright. Attack on Titan għax xobbu. Ija, ġabni ħafna. Semmejta in other podcasts, naħseb wieħed mill-favoriti tiegħi, obviously. Cliff Konosuba. Diki, obviously. Ukoll ma speċi għal nies li ma jafux għax għadna ma tħannix fija ma intattinna l-affarijiet l-hobby li top. Imma l-main hobby tiegħek huwa li għandek wieħed mill-ikbar collection, naħseb l-ikbar collection ta' Malta. Malta ta' Dragon Ball, u ġveri. Waħda f'Malta u waħda mill-akbar fid-dinja. Fid-dinja, ukoll. Alright, tejt ħajġu, dak xinu ma li jġu jirrejtjaw il-Guinness World Records, ħajġu jistaw jġu tejta u Malta kieku. Ħanidħol għal-Guinness Book of Records, iżda li għandu Guinness Book of Records palissa ta' Dragon Ball u juħaret kompeti biex jaqbżu, maġġoranza kbira ta' collection tagħhom hija bbażata fuq bootleg figures, qed tifhimni?
Alright, okay. Għax huwa l-ammont, tifhimni għalihom mhux bħali, tipo jiena nikkollezzjona oriġinali biss. Biss. Allura biex nimla l-collection bl-imbarazz, tipo Asħaq. it's not worth it, tifhimni, tipo ver forsi tara l-collections tagħhom tgħid il-lossja kemm għandhom figures, imma għalba figures minna ma l-eżempju ġijom 80 euro, mbagħad figure tiegħi tifhimni ġini 100 euro waħdu, tifhimni ġifieri Alright. oriġinali u bootleg hemm differenza kbira. So inti fil-kollezzjoni tiegħek ma mhux ħansiblek xi ammont inta tgħid fuq il-mobile. Alright. Isma' jien ma noqgħodx immaqdrar Imma Inti meta kux fuq mobile. Issa ħannu mxu ħankomplu bil-flow. Bażikament, ġifieri inti m'għandek xejn bootlegs inti ġifieri fil-kollezzjoni tiegħek. Kelli fil-bidu li konna kollezzjoni fil-bidu, moħbin ġol box komedin ġifieri. Alright. They're like your shame. They're like Exactly. Yeah, like a shame room tiegħi dik fejn nitfa' bootleg figures, alright. So ġifieri issa kollox uffiċjali għandek. Eżatt li għandi fil-kamra u hekk kollox oriġinali, sinqas ħaġa. Alright. U la qed nitkellmu fuq ovvjament il-main hobby tiegħek li tiġi l-kamra. Għandek xi figure li tgħid dan huwa li iżjed figure expensive, taf li mhu li iżjed figure expensive, ħlief ovvjament il-bust għax il-bust nassumi the real life bust li u fihom by the way għandu bust ta' Vegeta li huwa daqsi u għandu iżjed on the way apparently nies. Dawk nassumi jisfgħu naqa' flus dawk. Bażikament basta Broly life size ta' Vegeta. Ejwa, nafa li Vegeta life size fil-bast. Alright. So dak huwa iżjed expensive. life size, meta tajt life size, like daqshekk dal-figure xi ma rajtux. Xejn twal minni. Ostja u oriġinali. Oriġinali custom made. Custom made imma Dawk naċċettaħħa ovvjament, għax dawk huma jiena sablaqs joħorġu oriġinali. Ma jeżistux, le, dawk huma xi ħaġa huma a hobby, a fanatic thing li tipo tidħol ġo fija. Jiena biex kunu tafu ġiex affarijiet, għanna ħanġellu jikbil dar-raġel, inti ħatatini xebba. Jiena qatt ma rajt episodju wieħed ta' Dragon Ball, qatt, infatti għalhekk ħallejt fidej Dwayne, avolja I'm regretting it already, imma ħallejt fidej I'm regretting it, imma ħallejt fidej Dwayne, għax jiena avolja għandi xi tliet flokkiet ta' Dragon Ball. Huwa fake fan bażikament. Fake fan, għana mettija, jiena l-affarijiet li nħobb nidħol fihom ħafna. Imma mbagħad ċertu affarijiet biex ikollok flok ta' Dragon Ball hija cool li għandek flok ta' Dragon Ball. Imma innemetti jiena fake fan ta' Dragon Ball. Ġili jarawni bil-flok ta' Dragon Ball. Jibda jparlaw li U għas jifhem ġoboħi jibda sejt xi zoppet jgħidda. So jiena. Fun fact, l-uniku ħaġa ta' Dragon Ball actually rajt huwa l-film Dragon Ball Evolution, dak li rajt. Dak li rajt. La, kont ħansemmiu lek imma lek. Insomma tinsemmu, dawari. Ma konx ħansemmiha fil-pjattaforma. Lemmu, meta Ma konx ħansemmiha. dak l-uniku ħaġa ta' Dragon Ball li rajt. Assum għandek opinjoni fuq dak il-film. Dak għandek opinjoni kbar. Ma dak mort is-cinema nara. So dak l-uniku ħaġa ta' Dragon Ball. U basically għalx kontet inħares lejn mobile, kontet infittex questions li qalu lil guest. U waħda minnhom kienet di for Michael infatti għalek. How many custom figures għandek inti li huma custom? Customs. Pal dan il-life size, dak nasib custom li għalik. Ta' Broly, mux ta' Broly, official ta' Broly, il-head. Le, miex official. Dik custom, għasib official, jina? La, so taf li mu l-oġġett li huwa official kieku huwa like less expensive fil-da biex. Jiddependi, meta tgħid għax għandi ċertu figures li m'dix ħasibhom, tifhimni, u ma żax tfa' prezz fuqhom. Sorry. Priceless, Għandu ħafna minn dawn l-affarijiet. Mbagħad jiddependi, da eżempju milux ġibt Arise Plex huwa l-aktar ditta PVC olja ta' Dragon Ball. Jissu 450 figure waħda. La, madonna. Actually, for one figure, that's actually not too expensive, to be honest. Le, figures li... Jimma nixxjom ġo, so jimma nixxjom. Le, ma minni, jina minix collector ta' statwi, imma kontent namana research biex forsi nixxi xi statwi ta' affarijiet li juġbuni, mux ta' Dragon Ball, ta' affarijiet li juġbuni jek, u 450 is not that expensive for a statue. Naf 1,000 euro figures, you know. PVC, mux resins, ja? Ximbat għandi resins 1300 iġivi, 1400.
So, jisom jibqaw jolew l-affarijiet jisom. Fuq dilli għalli tal-kem għandek custom figures u hekk. Imma hemm xi post partikolari fejn tissib li huma l-aħjar post fejn tixtrihom daw il-customs jew hekk? Mela, jiena sibt ħafna tajjeb real custom 3D minn Spanja. Alright. Kollu ħafna affarijiet mhux expensive ħafna jagħmel xogħol. Pala shipping jiġi għoli naħseb, pereżempju dak il-bas li naħseb li jiġi mhux ħażin. Xejn, tifhimni. Għax it-toqol nassumi. Mhux it-toqol, tifhimni shipping meta għandek kobor ta' kaxxa, tifhimni barażu veġita ġieni ġiex kaxxi kbar ħafna. Toqol mhux kbar mhux tqal ħafna, tifhimni. Il-weight. Għalet, u l-ammont, u għax kellek tnejn ma kellekx waħda, so kellhom jaqsmuhom dawk bażikament l-order. Għalet. U għandek xi figure fil-kollezzjoni tiegħek tgħid li dan huwa iżjed rari u ma tantx issibu hawn Malta u d-dinja kollha forsi la tgħid li inti l-kollezzjoni tiegħek qiegħda waħda mill-aħjar? Għandi wieħed Jack specific ta' Bojack. Ma tafx li mużgur. Akkedni, għadbu naħseb jimpassa, xina ma Big Dragon Ball fan as well. Jisu early 2000. Kif ma tafx bieħ da? Għajna bieħ. Anke taf bieħ sieħbi. Mela taf bieħ. Dal-wanna bi għawek, dal-wanna bi fan għawek. Komplet kellem Michael. Insomma, ħarġ early 2000s, ma tantx issibu fuq eBay raris ma ħafna li sibtu, darba sibtu kienet jibbiħu €500 u qatt ma ġejt sibtu darba ħarġifieri. M'għandek xi wieħed li tgħid ħlif dak ovvjament li għandek kemm semmejt li wara rari ġifieri. Għandek xi skop iġib xi wieħed tgħid jew iċ-chase tiegħek għandek xi chase. Għandek wieħed bucket list li vera like. Vera tixtiequ ma tgħid li da tgħid ma noffordjax imma nġibu. Per eżempju jiena bħala collections u affaritek. Jiena bħala Transformers li għatlek li dal-aħħar kelli nieqaf għax ħabba tifla kemm tista' tifforġja tixtri affaritek. Jiena dejjem xtaqt. U jada fil-bucket list u qabel ma mmut nixtieq ikolli Optimus Prime ta' 1986 li hu l-ewwel Optimus Prime li hu oriġinali tal-Optimus Prime. Dak huwa chase tiegħi. Inti hemm xi ħaġa pereżempju tajt dak xi darba inġibu dak il-ħaġa, collection, like something like that. Jekk issibu, ovvjament. Fimni, onestament, mill-collection li għandha ma ngħirx qed tifhimni. Dik vera. Għandek mhux ħażin. Xi affarijiet li ngħid, tipo eżempju nieqes ħafna minnhom qed tifhimni li hemm għall-eżempju Funko Pop ta' Vegeta, Planetary Vegeta, jiswa xi €10,000 bħalissa. Funko Pop da €10,000. U għal-Ford Funko Pop l-aktar expensive fid-dinja. What? Man, like... Dan tella image. Eżatti. Fil-nofs tella. Normal Funko Pop jew normal, fizzar normal size u koll. Illa, man. U firmat jew just normali. Illa, u għandu xi special label li u editions. Wala naqsek rari da. Kienu ħarġu vera ftiġi, għaw. Ħarġ missa Diego Comic Con, jek missa jizbal, kienu ħarġu mux ħafna minnu. Insomma, ġessir. Obviously, fanbase kbir ta' Dragon. Sometimes l-affert li jitfaw il-price u ma' fanbase, jek għandek fanbase li huwa fissat u tkun special edition jitla iħa. So, but still, it's quite 10,000. Madonna, għal-Funko Popuna għawle. Ma naħsibx ħadd dak huwa chase tiegħek nassumi. It would be nice to have it in the collection, imma mux tonfot 10,000 fuq Funko Pop. Tkun miljonarju. Forse firmat. Le, tkun miljonarju ta' ġibu. Firmat għandi tnejn, għandu għet ma' sabat, leħen ta' Broli, u ħagħa ta' Vik Mignona, leħen ta' Broli, ġiviri. Illa leħen ta' Broli. That's crazy, bro, that's crazy. Għalet, konserti ċaħġa ġoħra, u Chase. Kiku bħala Chase, life size ta' Broli. Lo, official da jew? Ma mux official, le, għax minti mux ħassi, pare. Għax għetni għedni, il-figures għandek hindi li vera jidru live, sajtu vera jidru zbiħa, sanġibu ritratti jew clips ta' videos. Vera, għat ma rajtom, mux rajtom jinn dew darba fil-mejda tijak, konna snenilu, daw għaddaw minn fej ġibtom daw, kon saqsejtek, u issa għet nitallem nizet fuqom fil-verta, xina minix daqsek figurehead fil-verta, jina more I'm into like just learning things fil-verta, and like info fil-verta, I'm just a fan of fandoms, different fandoms. Dak it-tip, ma figures vera like interessanti, għax it's like your main hobby. Ek bdejti, so tipo fuqa. Jiena bażikament mhux figures bis-sandi. Le, assumi. Memorabilia u hekk, letteralment minn kollox, l-affarijiet
aprons, għandi biex tagħmel il-galletti. Il-toilet paper għandek. Toilet paper naħseb il-mandi. Għax rajt, għax kontat namma research biex namma għafan, għax naf li inti ħallejt fidejk, imma as a backup plan kontat namma research. U bdejt infittex the weirdest affarijiet ta' Dragon Ball collectibles li hemm, u hemm il-toilet paper ta' Dragon Ball. Kont ħanejdu, għandek il-trash can ta' friza. Le. Mandi illa, irrit nġibu l-sieħbi dak, il-sieħbi ħan ixtrijulu, dawa bazzikament trash can ta' friza. U mbagħad hemm custom ones, u ma custom ones ovvjament mhux official, so tipo mandu kun ta' friza official ta' friza. Da meta ngħidu Japan joħorġu bħal-affarijiet. Inti klajt Japan, ġili klajt Japan? Nixtieq nitla'. Ma għadna ma tlajtx għax flus. Flus. Kulħadd. Nitla' jiena rrid nizzel ammont kbir ta' figures. U kellek tella nasab iżjed luggage void? Le, luggage dak tibatom sendon, rajt biex ġiġi bil-luggage ben. Aw min ta' Le, ma jien ġiri rajt nis li tilaw Japan, jibdaw bye, għatu addresses sendon, mela ħanqolġi bil-suitcase, xie statue biex jinkiser ben. Kena wieħed kellna guest il-Panzer jek tala b'luggage u b'luggage nizel mimlija. Ma l-Panzer salvaċ, nafu kif inu. Imma le, jina anka meta mort fl-Ingilterra biex nixi inkolli xie Funko Pop indum nibza nidda nitfaw taħt fil-ħwejjeġ biex forsi ma jitaffiġ li wara da jitla xie figure fil-bagalja. Fine, sendon all the way, vera, ma xo dan nibdan għandna trust issues mda affarijiet, għalek forsi intella luggage. Ma inti l-paranoid għalleġ inti. Isma liħor, għax da tal-flus tawek, nisat italjan tal-flus, mint inti nċeba flus sieħbi għandek, dawk il-followers, Mela, konna ħanko, u għandek xie manga panels ta' Dragon Ball? Le. Mandi, għadet, għax la assumi għandek memorabilia, forse għandek il-manga panels u kollet. Bazzikament qed narma s-salott ukoll kamra oħra tal-istatwu ta' Dragon Ball. So kellna tri-kamra, la. Allura, mek ġej wall unit, ġej xeba mangas, għandi xeba movies diġa u episodi ta' Dragon Ball, għandi full complete Dragon Ball Z Italian dubbed. Ġiviri, mek ġej ħajt kollu affarijiet ta' Dragon Ball dawn affarijiet. Ma xraċ il-manga bħalissa biex jisnixxi għan edha mek, tipo għalissa nejt. Mandekx posta li għalissa, għadebniħ il-posta li kollet. Għatsaqsik ħagġa, naqa personali. Inmux inmizzeweċ? Arus. Ma tajlek xej, it-fajla jew xi ħaġa, jew tiwarja li mbagħad maybe. Jew tidħol miegħek. Tidħol miegħek kull ħassi jekk tidħol miegħek. Fimni, teqrek. Fal kull mar nimmaġina jien. Ma le, naddu għax. Tifhem. Tifhimni tipo mhix xi ħaġa li qed nagħmel ħsar il-ħadd. Le, dik dejjem. Bil-laqal ħafna. Ma ħantik suġġerament zaħir minn wieħed minn żewġ u xaġa, xinu waħda li nistanajda dil-ħaġa. Qabba tagħmel ħafna collections qabel ma tiżżewweġ, bro. Jew jekk għandek xi idea biex tiżżewweġ, ilħaq lesti il-kmamar lesti u affardek għax den il-percentaġġ li ċans, imbagħad jibda jonqos biex kunta. So, lesti, ordna li għandek tordna, ixtrih dak €10,000 Funko Pop, għax imbagħad, ma dat. Il-flus jibda jgħidlek jidrajnjaw, palma jidrajnjaw il-lex, imma xina li naħseb Infinite Pockets għandu, għax kull-jum Disney World li temorisu. Fuck you, Dwayne. Amy Joe għamlu jmur Disneyland, right? Ġiħadni għadi. Daqsek, imma nishtuqna patuħna ġaw. Issa, ħankomplu bażikament. Dirit nisaqsik, ħanaqbes fil-nofs. Bes naqbel nofs dejja, kellimna. Mela, l-ewwel ħaġa li xrajt ta' Dragon Ball x'kienet? Li tajt minn di, this started the collection. Beżajmin tal-Funko Pops naf li mill-ewwel wieħed li xrajt. Għandek idea li mxrajt l-ewwel ħaġa li speċi minnaw ħanibda l-collection jew hekk. Mistoqsija tiegħu ħanżid kif ħanstaqsik ukoll li jmiss li tiġġemati. Kif bdejt ukollek mal-ewwel oġġett kif bdejt ukoll fl-istess ħin? Jiena l-ewwel ħaġa li bdejt nixtri meta kont żgħir, ħanejdu hekk. Kien album tal-Panini ta' Dragon Ball GT. Kien kont bdejt bih u mbagħad kienu ħarġu l-caps, kienu ħarġu tatu stickers żgħar ta' joħorġu mal-lollipops u ħarajn figures żgħar ta' doġġi prezzjożi. Kont bdejt bihom meta kont żgħir ħafna għadhom sal-lum ġurnata għandi ġibdu l-affarijiet. U mbagħad kont tipo għamil żmien twil ma nikollu sena xejn, ġifieri għax qatt ma kont nimmaġina li ħanaqbad collection ta' Dragon Ball. Mhux Dragon Ball imma tipo collection expensive ħafna. U mbagħad insomma jisu 5 snin u nofs ilu
kont xrajt figure ta' trunks. Umbat minn hemmhekk, tipo figure law, figure lem, ċajt nixxillot bl-doċ. So, mbagħad bdejt il-dar ħana ma tad-Dragun boss speċi. You just et minn flok titfaħar ba' shelves. Naħseb li jew għax speċjal kellek ħafna u tajt ħana ma pop display. Jew kienet ġo moħħok meta bdejt tixtri naqra mhux ħażejt tajt Mela, il-kamera ħajkun Dragon Ball. Dedicated, that's it. Dejjem kelli dik il-ħolma, dejjem kelli dik il-ħolma. Ġifieri kienet ħolma li dejjem ġrejt warajja li bqajt sakemm wettaqta ġifieri u fadal li ħafna aktar x'nagħmel li sal-aħħar ta' dis-sena għandi f'parit kbar ħafna. Kif qallek għax la qabel iż-żwieġ. Importanti għax il-flus jibda jonqos jemmi. Nagħmlu delayed fil-każ. Nagħmlu delayed jekk għandek pjanijiet. Tajt xek għax tiġi l-armutali? Għax tiġi l-armutali, bat problema jena u problema eċli mbat. Lej, maċċej, jena kien tajt advice bis. U taħla advice, u suggestiħa, so il-blame mu kolla fuq mux fija, rajt siħbi. Jek tiġi tejdek titkellimni da waħħal fih. Waħħal fih, rajt fidek. Le, ma sek ġejt inspirat, per esempio, jien nkun għanes, ġejt nkun fuq TikTok u offertek u YouTube, u nibda nara dawn nies pal li għandhom kmamar pal tijak u tibna dajt, per esempio, ta' Transformers, ta' fisa kontrajt xi videozek li mbattajt, dik kienet l-inspirazzjoni kif nagħmel il-kamera like setup u offertek. Darba kontrajt video xi disastinilu niftakar fuq YouTube, kellu kollezzjoni ta' stage figures ta' Dragon Ball, forsi kellu mhux eżaġerazzjoni, ta' ma kellu naqra, u bdejt ngħid l-ossja tipo kif qaċċi darba jista' jkollu xi ħaġa. U min ftit spiċċajt biex tara ma tħartu dal-bnidem il-Malti. Tipo, one statue led to another statue u ħrabt bl-oġġetti. Dak li tipo għajt tixtri. Li nifraħ ovvjament, għax lek onestament jina pala persona nħobb nikkollektja affarijiet digitally, jina digitally nħobb nikkollektja nibqa' nġerjhom l-affarijiet. Għare, thank you, CB. Thank you. Xorta tisma' ta' naħseb il-mekka, ma thank you xorta. Ajma, u kont ħansaqsi u kol taf bej uħet uħor l-ammont ta' figures li għandek. L-ammont, ma naħsibx imma. Mux ġibt il-Malta records. Kien xi 4,986 items. What? Li issa bħalissa qbist il-5,000 żgur. Illa. U għandek l-affarijiet ordered, nassumi u ġejjin. Għandek affarijiet ordnati, x'jastu u ħafna figures li ħarġin dis-sena. Ġifieri memx ċans li t-għini ħanni ftit. Għatma ħajkallek jisek estimate number. I mean, tajtna estimate issa, ma tipo ħajbqa jikber dan numru jisu. 100%. U zom, nasib mela intat li ħirġin, mela tibqa nasib up to date u t-ċekja xini xireċ u offertek. Jien nasib jħorġu ħafna affarijiet tal-figures daw l-anime wek. Specialment bħalissa dal-axħar ftit snin qabdu ħafna jħorġu bla-doċ ġiviri letteralment minn kollox li ġiviri jħolqu. U inti kif għandek xi website li s-sibu, għandek xi nies xi kontatti, kif xi ħadd kieku pa li nagħmlu mod jiena nibda kieku jekk irid nibda nikkolletta figures hekk. Mela jiena maġġoranza nixxi mill-ħonet kollha ta' Malta, ma kulħadd letteralment. Però nixxi ħafna x'nina li ngħidlu il-gamer zone eżempju ngħidlu kull ħaġa li jkollok li tiżallek aqbad faħili ġibili, għandha ta' Dragon Ball aqbad ġibili. Wad nixxi ħafna minn eBay, nixxi eżempju minn abystyle.com, minn freaks.com, minn pop culture. Naqqa minn kollox li ma jkollux wieħed kemm se jkun fiddex fuq liħor. Kemm se jkun ma ntlifx oġġett. Nef kemm tagħmel research kemm iddum tfittex dawn l-affarijiet naħseb. Kemm ifittex li jekk torini figure ngħidlek eżatt kemm jgħid bil-prezz. Illa. Kemm ma tselesaw Malta letteralment kullum kien. Isek pali fuq il-little items, isek letteralment. Għax hekk jiena f'kull ħanut ta' Malta supermarket nħobb inqabbel il-prezzijiet. Issa Ashley, tox zopp għandu x'jaqsam il-Lidl ma' Dragon Ball man. Għax jiena nkun naf il-prezz ta' oġġett minn fejn tixxi l-aħjar jekk dak il-croissant jiswik 150, manċa ħaddor jiswa 89 cents. Nkun ġana fjena, I'm a fanatic fuq affarijiet differenti, lek. Differenti, pala, I'm a bargain hunter in different ways, nisina, fil-ħajja. Imma interessanti, ġifir il-riċerka minn jaf, għaxti ġifir Sob tal-Lidl croissant
Madonna, da ħajqot jitħabbija ta' Nexxilek id-daqqaqni, kolla darba ma tħaq. U ġitlek, għallek. Aw, isma, ma di vera bisseta, jina vera fanatik fuq supermarkets għaw Malta, nkun naf il-prezzijiet mandu l-ħas mandu l-għala, kollox nkun naf kważi għaw Malta, jina fuq supermarkets. Dak ir-riċerka. Barking tele-shopping. Jina nkun naf, ta' fuq dik il-show, Price is Right. Le, mux The Price is Right. Le, ta' minħob couponing, major couponing. Dak tal-ammelin. I would be top għaw Malta. Xlief il-xjuħ, għax il-xjuħ onestament, they're elite il-xjuħ, ma jena abder jien pala young person abder. Dik il-ħolma tijaj jena, dik il-ħolma tijaj. Il-ħolma tijak u għalli terbaħ il-xjuħ, uġve. Eżatti. Fucking weird. Wow. Mela, imma u bej u ħetu jħor kollox din ġib l-essi figurines namlu ġibom mal-lewa ta' mal-periodis jew tejt tarak tistanna naqak forse ma jħoss l-oġġett. L-maġġoranza, meta narġaħġa naqbad nixxija mal-ewel. Mal-ewel, għare, jek ikun daqxej dajra ma fiex nejta li zepju ħansan daqxej, u nsibu forsi minn eBay jek ma nsibix għaw Malta, ma l-maġġoranza. Kemmu reliable eBay? Fimni, jiddependi s-seles titfittex, fimni tipo dejjem tara rating, tara l-ammont kemm ikollu reviews dal-bniedem, ġifieri dejjem tittuħsib. Jiena nixxi maġġoranza ma dejjem l-istess few sellers. Ġifieri għandek il-hookup. Problemi, dak dejjem perfett ġew, pristine u dal-affarijiet. Għasaqsik naqq xaġa kontroversi forse naqra għaxina jina nħobb nkun liba. Wow, Tara differenza l-bej prezzijiet ta' Malta u ta' barra, hemm xi kbira like too much, bla ma nsemmu ħwienet jew. Min jaħxi l-iktar allura Malta? Le, Min jaħxi l-iktar Malta? Le, dik tirrispondix. Overall. Ġibna fix-shit. Le, overall, ma tipo, id-differenza prezzi ta' Malta jfluctuate jew ħafna dik li qed nistaqsik jiena bil-verta. Ħafna figures bejt, ħanedwek, bejt 10, bejt 40 euros. Oh, yeah, mux daqsik. Għaw minnom, l-eżempju, literalment figure. L-ar wahda li rajt, speċi qabża differenti. Bla ma tajt 85 euros, 6 Malta u Mill-Ġapan. Minn website, s-siba 12 euros. Le, dik. Nafx ħatejt, għax din nistar komparaħħa, hemm ħafna figurines ta' anime li jkunu bażikament crane toys u daw kunu editions tal-cranes. Bażikament you can only get them from these crane machines in Japan. U mbagħad daqqa waħda iġibuhom il-Malta u Malta daw it-toys u minn 15 euro biex iġibu da tittinfoq 85 euro kif qed tgħid inti u jkun vera rħis l-oġġett ġifieri għax ikun limited edition vera ma vera jollu l-prezz. Ma dal naħseb li Għaffariet li qasum għal-limited edition. U jollu Le, ma dik qabża kbir li 12 euro to 85, aha. Le, dik vera. Għax per 10 euro, 20 euro jinn nifim għax bdajt laqas il-ħessel ta' packaging u għaffar Jien ma naqbex maħħa wkoll li xaffariet minn AliExpress l-eżempju. Mela. Issa mod ta' prezzijiet oriġinali. Mela. U ma jkunux jafu n-nies. Ma jkunux jafu, kif tipu kif issa wallet jew beretta li hija bootleg, hija falsa, qed biħ l-istess prezz li daqsik u t-xibretta jew wallet oriġinali. Ara, jina persona li vera dejjem kont ħajti u għadni sista dejjem jina affarijiet fake ma nixtrix. Jista' jkun anka broke ma jpurtanix, anka le fuck anka slippers jew t-shirts jew ġilli fucking tara daw in-nies li għala dejjem paċi bil-sense of fees, fuck you guys, għala bil-fucking Versace u għala Armani u Armani ta' zobbi jkun men, Armani tal-Monti u kulħadd jieħdu l-foto I am the whip. Armani life, x'Armani life. Għandu naqraġun. T-shirt Armani jispekta mill-karozza li għandek, bro, inti Armani life, man, u għej. Le, għatma kont persona li anything fake, aħjar ma jkollix, mill-li jkollix ħaġa fake, I don't like it, anka meta jiġu għal-figures, so, per esempio Funko Pops, skemem, jien unbat nasal l-estrem, jien anka per esempio Funko Pops, li inti forse le, ma hemm Funko Pops li hemm Funko Pops custom ta' xi ħaġa ma jkunx ħarġuhom, da ma nixtrihom xi xalija xorta speċi, it's not official, per esempio ta' Konosuba, kien hemm kont qed infittex Funko Pops u ma jeżistux. Ma mbagħad kien hemm il-custom Megamin Mela. U tidher tajba. Tidher tajba x'custom hija tajba mhux fake, ma just a proper. Imma still mhux ħad nixtriha. Tkun manċi Etsy shop u vera. U like jidru vera tajbin, imma l-problema li ma jkunux official. Issa jiena
dak it-tip li jina mux kontra l-fakes, nixxi naqa fakes, imma mux fakes li ħanejdu namlu daw affarijiet ta' designer clothes, namlu mod jekk ħammur b'xi deb li ma tantx nilbes deb nies biex kunu tafu, mek deb barra Fake gold, that's not fake. Jina Din daw tal-arma daw ta' ditti, like proper ditti, daw kidejquni men. Le, namlu mod ma le, nixxi namlu mod xi Rolex with AliExpress, jimlu flakem Dak collection. iwa, jekk u ditta iwa, zej jistib tek xin gold chain u ma jkunx gold. dik. Semmek nasal. U pal dik ukoll. Rolex, għaddi Rolex. Le, jien pal gold chain, per esempio, mux ħammur actual gold chain, ikun falsa, nilbisa falsa, mux problema. Niferi nitlef falsa mill-li nejt nitlef xaħġa tiswa l-flus, jien personalment, jina. Jienek naħseba, u nafx intok kif taħsbu, ma jienek naħseba. Rolex mux ħataraw naqqas Rolex biex mu tafu jina. I hate watches. Għalek dejjem tard. Għalek, isma, jiena dejjem tard u kol ħabba, għax jirdu għodu mural Marcus u kol. U rrid nġjaw kmieni. Mela Marcos, itfana għakamra fuqek. Okay. Għajċaġex ma ċejf dan l-episodju. Vera tortijak li dejjem iġi tard, Dwayne. L-lum ġina tard. Marcos. Iva, zom, le. Mux kol dejjem. Mux kol dejjem. Illum, kiku maġġejx, konna niġu tard aħna, kiku. Dik vera. Ok. Sprintjajta mid-dartija. So let's say 50-50 skom nofs it-tortija u nofs ta' Dwayne, uġver, li dejjem nistennikom. Bazzikament. Iktar li għallex 60% jienu 50 huwa xina. L-għawal naf li il-min għandin offendi. Le, għalek, it-nejli aħna, għamma ġili xoddan tizzat markets mill-lien, xie kultan, mux kull dajem, it's more of a bilanċ, inti person tiġi taħt inti Michael. Insomma, inti l-lum ġejt vera kmini għawek. Posti jedek dejjem kmini, meta mmur ix-xogħol dejjem tard. Mela, my guy. Miskin, miskin Michael ħalliħ jistenna, għaxin fi ħazin. L-ewwel nismetlu x'kien ħażin, għetlu għandi. Mela, inti batli. Il-Michael għatlu, flash rajkunaw. Għatlu flash rajkunaw, jek għadna nifilmjaw. ħansib il-resit. Emma sa ħansiba. Umbat jgħatlu. Wara li għatlu. Tenteti. Għatlu flash. Iwa, metlu flash, ma konxna illa kem ċepet li Mike. Taraħt. Konna t-nifilmjaw fil-podcast toħra kif sejt nirrespondi. Anyway, ħajna, Dragon Ball. Mela. Biex ħalli ma nabqax fuq s-sujġet ta' Dragon Ball. Da persona. Le, ovvio. Dal-axħar ħaffariet. Stasi, le, għandina oħra Dragon Ball. Il-cartoons ta' Dragon Ball ta' Rom ukoll nimmaġina. They're not cartoons. Anime. Don't refer to them cartoons, please. Sorry. Please, you ħana mbuljak issa stess. Għalak il-ċebaħara, they're anime, kif għal Michael. Thank you. Fucking Allah. Hop kono suba, bro. Alright, okay. Li baħajt, ħeduni xeba. Alright, l-anime ta' Dragon Ball, tara. U hemm ħafna ta' Dragon Ball. Ija, għamma t-pensi, ħansaqsiju. Inti kif tħalt fija, da pal nis normali ta' għaw Malta, ħabba l-Taljona, tħalt Dragon Ball jew dejtom mill-Ġapan jew xi ħaġa. Jien nimmaġna jiena kien mill-Italjan għax jiena minn dejjem niftakar Dragon Ball fuq l-Italjan u fuq it-Taljan dejjem nara cartoons animes minn kollox. Ma Dragon Ball minn dejjem niftakar. Ma taraħ bit-Taljan int. Eżatti. Bit-Taljan, bl-Ingliż u bil-Ġappuniż. Kollox. Kont ħansaqsik dik mistoqsija oħra. Inx tipprefer, inqa controversial li għalija naħħa. Tipprefer għal-Maltin actually we have a third language għax għandna bit-Taljan imdorrin. Taljan, Ingliż jew Ġappuniż. Taf, imma jina fil-answer tiegħi. Ma għandix preferenzi ta' ma. Vera? Dak li tal-juma fihom voice actors tal-bliħ li mhux ħadet lifhom tipo allura li għandek bit-Taljan bħalissa mhux ħanara ta' Dragon Ball Super għax li kien jagħmel leħen ta' Goku kien miet, tifhimni? U leħen li jagħmlu tipo tisma leħen ta' Goku bieċa differenti tipo. Alright. Ma konx nafek xidi, ma konx nafek minn tat-Taljan ilhom naqali ilhom għaddejjem bih. Inti bit-Taljan mhux vera Jien laqas biex rajtu Dragon Ball għatma rajt. Laqas ma jtu għetek episod għaddejjem ta' Għatma rajt episod wieħed ta' Dragon Ball. Għatma rajt. La persona li Palma t-tilkom jien il-film bis rajt. Dak nbatni mux għalek li l-axħar dak l-axħar ħagġa. Għatma rajt. Ma ġifir kolla joġbuk, overall kolla jisom. Winti xitħobbu. Jien ovvjament li jien bl-Inglis. Jien dub. Għandek għalfej, ma xid dub voice actor ta' Dragon Ball
tgħidlix he's elite. The guy I love him to bits, that guy. Like il-screams tiegħu ta' meta he's going Super Saiyan huma top tiegħu. Like eżatti. Wieħed mill-aħjar. Like wieħed mill-aħjar. U anke Vegeta, vuċ Vegeta u vuċ All Might. Mela, vuċ Vegeta tal-Ingliż qed ngħid. Tal-Ingliż. Kien minnhom ditni dejn stema jisu vera familiar da. Ħafna mill-English voice actors fan fact huma actually voice actors għax they keep on using the same voice actors tal-Ingliż. Like hemm xi 5 and they're pretty much the beasts and titans. Anka Japan. Ta' x'laħħar Happy birthday to this voice actor u madwaru jkollu l-voices kollha li kull darba li dal-aħħar kemm ħafna ħabba anime ħabba da shows u għamilt ħafna follow ta' sites u da li jġibu happy birthday. Dejjem jitlalek happy birthday ta' voice actor u jġiblek miljun karattru li jivvoice Mela. Le, mhux bl-Ingliż biss. Dik vera, imma l-Ingliż hemm jisom naqa' titans in the English dub scene li huma kważi jivvoice the main guys li ovvjament xin sirt naflikin All Might Vegeta. Stak illa mennek impressjonani I love My Hero Academia ukoll. U rridin saqsik. Tiġġemma xi ħaġa anything else jew Dragon Ball biss. So anka jekk rajt xi anime vera oġbok ma tixtri just Dragon. Obviously, għall-ħares taqbad collection ieħor, imma għad forsi pereżempju tara xi tajt. Qed nimmaġinaħ bħalissa Michael, alright. Joġobni dan-anime issa, ma ħan xidar oħra. Xidar oħra. U nagħmel kollezzjoni b'affarijiet ġodda u d-dar ikelli multiple collections. That's the way Michael, tagħmel dar oħra jkellek bżonn. Xidar oħra. It's in the works, jisu f'moħħu. La, dak miex kemm fuq għażubar illum il-ġurnata. Garax. Nibdew b'garax. Imma ħallok miskin. Le, imma to be honest nisma' għax vera l-spaċi. Le, ma kursitax, like, b'eżempju jiena my collections huma ħafna, I'm a very weird collector, speċi, b'eżempju anke fil-Funko Pops. Fil-Funko Pops, b'eżempju, jkun hemm ħareġ serja ta' xi ħaġa u jgħid jixtri kollha ta' range. Jiena persuna li oġobni Mr. T, ħanixtri ta' Mr. T. Oġobni Ninja Turtles, ħanixtri dak il-Forbis. Oġo Attack on Titan, mhux ħanixtri ta' fucking Attack on Titan kollha. Ornajt il-Levi, ordnajt il-Eren u daqsek, speċi dawk il-ġiġ characters li Daw Funko Pops, jew statu di maġġu statu. Għax statu hemm vera zbieħ tal-Armor Titan tal- dak laqas nixtri, kieku l-uniku statwa ta' Attack on Titan li nixtri ta' Levi, għax Levi għalija u l-aħjar character f'dak is-serja u naraħ the goat ta' dak is-serja, speċi tant kien goat li fl-aħħar season kellhom jinnerfjaw għax kien joqtolhom kollha waħdu, speċi dik vera. U fil-verità I feel bad for il-biraħ short actually fuq his squad, ġak kellu squad jek tiftaħru qabel. Kollha mietu msieken, imma l-squad tiegħu kollha kienu stack ta' kollha kellhom kill rate. His second in command kellu 39 Titan kills by himself. Like ma m'hemm xi għajnuna u l-oħrajn kellhom inqas kills, waħda kellha 14, l-oħra kellu 8, imma kollha by themselves. Kemm qatel Levi waħdu għal speċi. Levi 89 according to the short. According to the short 89. Imma solo kills confirmed by him, ġifiri, mem xajnuna ġifiri, by xaħat tiħor. Le, amazing huwa. Le, u amazing. Fatti, uġbuni li għal, pa ma najdu, li tkellom jinnervjaw fl-axħar li speċi, li propja kif speċa imkisser vera kienet tan-nejk li speċi esploded bomba ġu fuċċu, għax kiku. Le, dik ver, somma, eżatti. Bil-forsa, xkiku kien imur wahdu għalla fottew fl-axħar ftit. Imma nifhem fejn nerfjaħ. Għaxin kella kien imur wahdu jispiċċa jwaqqafhom kollha speċi. Għandik il-biċċa meta marret ħanġi meta marret waqqafhom. Kien imur wahdu għal joqta xi 20,000. Le. Speċjalment jekk mhum special titans, jekk huma normal titans imma l-ewwel jaqtagħhom għax normal titans ma tantx għandhom intelligence fil-verità bħal Ashley. Mela, ħankomplu ma' flow tal-podcast. Għalli jista' jkun ukoll hemm xi statwa, naf li qed li għandek il-bootlegs li huma xejn. Hemm xi statwa li tipo mhix il-favorita tiegħek li tipo you regret buying jew forsi tipo tgħid stajt noqgħod mingħajra. Li titfaħħa fuq il-maqx. Eżatti. Daqs bootleg di sa ma lek forsi naqas għax it's official imma tipo nitfaħħal barra. Le. He loves everything. You love so you have over 5,000 statues and counting more. Kolla għal-qalbek.
Kolla. ħaġa. Ħlif il-bootleg. Ma dak ma jixtrix. Dak ma jixtrix. Dawk ċodlam jibqaw. They never see the light of day. Le, interessanti di, għax per eżempju anke jien għandi naqaf Funko Pops u ngħid like per eżempju wara ngħid jiżdob xrajdu Anke għandi xaffariet ngħid għandi balla Funko Pops konċert għamek ngħid dawn nistan biħom unistatiċ. But they're cool to have, imma like mumiex tipo konċertu għax kienu deal bargain, kif ovvjament tinseb bargains jina I'm a bargain hunter, konċertu għax kienu vera cheap. U nafu kemm cheap. L-aġenda għala għan jiġi għandi, għan ixtri għal siħbi, mela jiġi jitla. Jiġi. Għandek xi ħaġa irħas minnek? Le, għaddu le, Dwayne m'għandix, jiġi. Kemmu da? Prezz? Jirġi jitla, jiġi. Għandek xi ħaġa oħra? Għandek xi ħaġa oħra? Ġo qalbi. Dwayne, fuck off, man, m'għandix, man. Le, max li ma jgħaj taħx, darba you hooked me up darba, like Niprofa nirranġalu, u najdlu ntiħna extra discount, u xorta jgħid li għalam, li I'm the best heckler f'Malta. Jena bdejdek, xieġħat jidli prezz? Le, sieħbi. Darba kont f-supermarket paċi fil-di, u mort nixxibot il-ilma. Ilma paċi Ilma, mort nixxibot il-ilma, u kieni għal sieħbi. U jien smajt 150, un bat għalli 180, u għatlu sma bossman, għatlu da mux 150 sieħbi. Għalli mux problem, namluk 150 għalik. U għattaj u li 150, il-kieni kemmu għalli tu xaħġa, namluk 150 u kol sieħbi. Tani discount ta' d-doluri. Jien nasib l-istaff ma kellu kaptiti għalla jgħamil. Jiena konna għalla xabba ta' d-doluri, ta' ġifiri. Uri il-mikrofon. Kiku jiena jek għamiltek naqla xabba ta' d-doluri mqazza. Minti taqla xabba ta' d-doluri, any day, bro. Jixa xamiltina, Uri li, l-għanet xamiltin pataf xteqleb bieċa kamera fuqek. Le, imma vera kienet impressionabli, monestament, li ġismort paċi fil-ek supermarket, t-tom isma, raħsu xaħġa u għek sieħbi. Raħsu għu, Ankun onest, jina naħdem ġaħanut. Vera sibt wieħed li għala bibżobbu minna, xis-solt ma jistax jagħmlu hekk ġo ħanut. Jien meta kont rankajt lek xi ħaġa ġo book fairs jew ġo anything hemmhekk ikollok naqli jien qed naħdem bħala persuna li naħdem ħafna retail. Naf, meta tkun xi book fair hekk tista' tirranġa x'jien ma tkun hekk imma ġo shop ma nafx jien naħseb wieħed qabżitlu għal tafx tagħmel dak il-persuna biex tkun dak discount, dak ma punchjoms, dak taħħam fil-boot u ħaba bonus għalik għax ma tistax fil-POS tippanċja prezzi ieħor ta' u bditna naħħom jitpanċaħom fil-POS. Jew għal taf xamel. Dak xaħġax tal-aqlada. Le, jew loner dak tal-ħanut. Jew inkella, ma naħsibx kien loner kien vera tard. Jew inkella kien taf discount l-employee discount tiegħu. Forsi taf jew kella ma panċaħom. Bada jipalma ma panċaħom. Taħħom għalla ma jixi sigaretti. €2 għal tal-linja għallek. Il-liba. Ejja. U, l-immu għal-iktar favoritni series, għax Dragon Ball hemm ħafna, Dragon Ball normali, Dragon Ball GT, Dragon Ball Super, l-im laqtek l-izjet jew għalbek l-izjet għalik? Ara, l-isbaħ għalija Dragon Ball Z, 100%. Top. Imma mbagħad bħala l-aktar saga preferuta tiegħi hija ta' Goku Rosé. Huwa ta' Dragon Ball Super. Ġifieri Goku Black bil-bajs. Stupid question, Dragon Ball Z u għal-oriġinali jew għale? Għax għaf tkellem onestament, għaf tkellem għax taqsek ma nebżon tibqa tkellem. Kemm tinsaqsi? Le, Dragon Ball Z bazzikament huwa l-oriġinali fil-fatt huwa Dragon Ball. Biss. Dak. Umbat ħarġu. Li kien hemm fuq it-TV tal-jowna Dragon Ball normali kien Dak Z. Hemm Dragon Ball Z, Dragon Ball GT tal-jowna. Kienu għamluħ fuq tal-jowna Dragon Ball normali. Dragon Ball Super. Super naf, għax tal-aħħar. Dragon Ball 100%. Ma konx taf li għamlu l-oriġinal, ħittum zibis kienu, għaxin fi-żmien nżi konna għara fi-żmien, illa kolla. Jena tlieta li għom niftakar sew ġivi. Kolla, għalet, ok. Illa, so inti il-favorit top huwa Z, onestament ħafna nisa għandhom Z pala il-favorit tagħhom għax it's the classic tipo, huwa fej Goku jisi xi monkey. Jisi Super Saiyan. Le, fil-film jisir monkey, men. Fil-film jisir monkey, men. Imma fil-film differenti. Da, ma temmu l-ewwel Super Saiyan tiegħu bażikament, like it's the most hype and go-to transformation of all anime naħseb li kulħadd jafa, anke kien m'intix Dragon Ball fan, xorta taf, anka Marcos jafa Madonna, bissa. Ma u dak li żar minnek,
Xtejn fuq nifsek sieħ. Le, huwa jaħfa wkoll bil-fors. Xini. Le, asjaf, għatmara xejn, għatmara xejn. Xini. Inta l-ewwel darba li għalla Goku jmur Super Saiyan. Super Saiyan xini. Asjaf xini. Ma ta' xini Super Saiyan. Super Saiyan meta jikkazzaw u. Meta għalla jabdu. Xinu, jisir blond minn flok aħdar. Jitfakamna fuq. ħajqbadni panikattak, onestu ħajqbadni panikattak. Le, fisser bidom, meta jisir Super Saiyan ibiddel xaru. Ejwa. Alright, okay. Michael ħabba fik tal-lem xaġa ġdida. Stament tal-lem xaġa. Super Saiyan meta jibiddel xaru. Sibtu meta jikkazzaw jibdej xaru. Fuq il-flok tijak, emmekki, Dan da l-istess persona. Yes, that's the same person. Normali, mbagħad jisir Super Saiyan. Mux xaf l-istess persona da. Ora, alla. Guys, ħanutlaq mill-podcast. Sibtom differenti da. To be honest, ma non honesty, issa l-axħar jekk uħu torriħ il-Goku Black u torriħ il-Goku Black. Mela għanna episode ta' Black. Political correct. Edin ukoll non-racist Goku. No, his name is just Goku Black. Okay, alright. Jekk jekk torriħ Goku Black u Goku normali, jenti ta' mux l-istess persona. Ħajjajt, like it's good. Huwa jibdel xaru meta jagħmel Super Saiyan jekk nipproduċi. Xaru jinbidel u Naf li kien hemm Dragon Ball fil-Fortnite. Kien hemm Dragon Ball fil-Fortnite, mela. Le, kien hemm Dragon Ball fil-Fortnite. Dakar meta kien għalla jaqbad il-boċċa u għalla joqlok bija. X'tissejjaħ dik sieħbi, taf x'tissejjaħ? Kami kuki. Għadkom għalek dako, għastajt kasu, il-kame ħasi. Għalla, vera, mela tajba, ta' tajba. ta' Street Fighter, le, dak. Dak ħaduken, sieħbi. X'nisana, jek najtu fil-Michael sisma. Le. Tajja, ċikin rritna edit jaħba Dik vera. Għajt, mela ħankompu naqa. Bazzikament, Michael, vera ma jaf absolutely xej fuq Dragon Ball. Nistaw nejdulu xi storja differenti. L-simi ta' Dragon Ball ma jkunx Dragon Ball. Għaskun jaf, għasikallu idea, bro. Tal-film, il-film insir, il-film qasu tajjeb, bro. Il-film qasu kanin mwa xej, bro. L-għar film għad ħareġ da. Mux kanin il-film Nitkellem fuq il-film, nitkellmu fuq il-film, tina ċans. Mela Z ovvjament u Super Saiyan Rose. I mean, to be honest, that was a pretty elite transformation, not gonna lie to you. Siħi għandu tatu fuq siħu, u anke jemċa saman tatu kol tijaw. U kon ħanejdek, għandek ħafna tatu sta Dragon Ball u koll. Daw kolla over the years għamiltom inti design jew more tant artist, kif għamiltom? Dipendi, jien per persi naħdem ġoħom ta' tatus, ġaranza ma konna ħin frin u dobben ġifuq xulxin. Allura, dajem xie bicċa la u lem. Fissa xogħlok tattoo artist int? Tattoo artist u chef naħdem. Alright, okay. Illa, busy, ma busy. Ovvja, bil-fort, biex xie dak l-istatwi kolla, bħed tamil. I mean, yeah, the grind is always up there, sexy ambienti. Mux ħajkun palak, ma tamil xej, għalla ġak l-istatwi. Mela, ma namil xej, Daniel, ma namil xej. Fi għamil Dwayne Eats. Wisma, Dwayne Eats tajjeb, bro. Anyway, u tatus nassumi la tamma fuq xurxin daw bxej, ġus jihbi, ux vera. Rajtul, il-għamel ġo fih minn biex jara, fej ħajġib lira, da għat jgħidlek għamilli tattoo sponsorship jabballu. Rajtu l-għamel. Onestament, kontet naħseb, Rajtu l-għamel minn. Tatuz, onestament, mux ta' tip tijaj. Nishtiq naħmel xoħad jew t-nejn, imma minn ix-xer ta' d-njan issa, xadni ma ġibda kisu elite fizik tijaj il-body, you know. U għatma ħajkollok elite fizik biex dablu għagġara. Isma, tijaj, imma unbaċ namela, unbaċ kullħat kuna be like, oh my god. Dwayne, li narak 4 years, l-istess figure bajt. Ux l-istess figure doċ. Għansek xint minn għalla. Da billi, ba. Eħja. Ma entek xint, bro. Le, jina xint, mattija, almenu jina mattija, mux jint għalla. U nqasta, ma għallu kam t-ġi nqas daw. Le, ħalli għambat waħda dik t-ġi l-għura. Don't worry about the camera. Għalet ma. So, t-għodu taħdmu fuq xuxin tatus, bazzikament, kom ġifiri, dajba t-ġi, kom ġifiri, jisa. Għax tejdu, u għandek xie design li għamilta inti u t-tatuti fuq nifsek jew le? U jie mal għandi fuq siq din-naħa kolla jena għamiltom. Alright. Ġiviri għandi bieċiet nuqat nħassis meta kolla naqaf free time fuq jistess. Alright. U il-ġob ta' chef, tipo inti għandek work-life balance, ovvijament kan tattoo artist u kol chef u biex issib il-figures, kif
teħħandilja u plus għandek tfajla u kif kollox inti teħħandilja pala persuna. Xina time management tiegħi u ta' għex all over the place. Kollox għaz dawn ġiviri, u kollu minnaħa l-oħra, ġiviri t-lessi minnaħa tibqa sejr naħa l-oħra, mbagħad kif t-lessi mixxa tibqa sejr id-dar, ġiviri ma taqaf xejn. Ma taqaf mit-nej sal-ħadd, sib, minnem. Working 9 to 5. Working 9 to 5 għawek. Iktar. Ritten saqsik, who is your favorite Dragon Ball character? Di taħra, Di taħra, għax hemm ħafna, qassi, jek tgħidli, ħanejdek wara, ħanisma' tgħidlhom, mbagħad ngħidek tiegħu mbagħad. Bro. Bro, l-movement. L-imwi, le mandek bro, le mandek. Bro, dak għandek il-Super Saiyans differenti. Jena, le mandix, daw l-OGs. Tadzi. Daw Asin taħseb mandek bro, le asin mandek bro. Għandek fuq, le ma fuq il-flok, fuq il-flok, le mandekx fuq il-flok, laqas. Inti Z-Fighters u kolla għandek. Early Dragon Ball. Mela, Broly. U l-Broly oġbok tal-film oriġinali u l-ġdid. Legendary l-antik. Broly għandu xar wahda. Ma l-antik ta' film, mux ma ġobnix, naraħ vera, like, he's just like a powerhead, like, tipo ma għandu character development naraħ. Il-ġdid vera ta' faw, dak il-ġdid, per esempio, dak il-ġdid Broly, I love the new Broly. Insomma, kif biex narfu għandu xar wahda da. Għaxin ek narafu. Ma le, ma Super Saiyan, dak l-antik Broly. U l-antik bazzikon, ma ħanġandu karattru, so ma jġbokx il-ġdid għallura. Le, ġobni ħafna l-ġdid. Ma kolli preferi l-antik. L-antik. Il-mod kif għamluħ l-zobbot tifem. Dik vera. Jappeċ il-messier u għek. Le, vera. Kattiv da, Broly mela? Ikun villain. Fil-ġdid aħjar għalija nara. Fil-ġdid. Xie anti-hero, jissu speċi fil-ġdid jew improving. Għalek joġobnijiet. Le, nifhem għal-pej joġbok l-antik, għax vera salvaġġ. He's a savage character, like joqtolu kulħadd, like violent character. He's an actual beast, bażikament. Fil-ġdid he's a beast, imma għandu emozjoni fil-verita, like għandu actual a lovable character. Għalek joġobnijin fil-verita l-ġdid Broly. Imma my favorite character of all time huwa Goku. I just love Goku, man. I love that he's like stupid. Mar for the safe choice. He's like stupid. No, I just love. Actually, you know, my best friend. I love Goku. He loves Vegeta, and I have another best friend. He loves Vegeta too, and I love Goku. Like he's like a stupid character that just wants to fight anyone that's stronger than him. Anke if you are stronger than him, he just wants to fight him and prove that he can keep up. Vegeta huwa l-green guy. Le, Broly huwa l-game. Le. Oh my god! Everyone is getting. I'm getting triggered. I'm getting a little Le, the green guy huwa Piccolo. Illa. Kif taħt minnu? Kif il-film tal-Dragon Ball? Kif il-film tal-Dragon Ball? Tal-Dragon Ball Evolution. Għal-qas jafxa. Kien Piccolo. Super Saiyan. Le, dak ma naf. U jak minnu Piccolo. Għax kien fil-film, men. Onestament impressionajtni. U iwa, trivja mux ħatkun twetu għax tinkweta. Mela, u issa da għax li titkellem fuq il-film, jiex parti mill-mistoqsijiet ti, għamin jgħadamek, marx nsemmi onestament. Mela, xkellu ħazin dal-film? Għax immort, u għax li ma dajjaqnix daqseg dal-film. Għax li kien not bad, men. Kollox kien ħazin dal-film. X'għandu ħażin għal-film? Disgrazzja sfiha. Disgrazzja sfiha. X'kellu? Bizza. Kien rajtu actually quite fun, man. Kif għamlu Piccolo, minn għamlu Goku tipo vera. Asjaqbel ma l-stil tiegħu. Il-karattri għaz biss jaqblu tipo vera tal-ħara. L-instalajlu kien flop. Ikraħ. Siġġija tal-ħara. Le, naf li kien flop u kien maqdru ħafna nies, imma jien personalment li qatt ma rajt Dragon Ball, għax di l-aħjar, di true story, di mort ma sħabi, u jed fissat ħafna f'Dragon Ball, u mal-mara. U mara, actually, wieħed mill-ftit anime li tħobbu għax ħabba TV, għax kienet tara ħafna TV Taljan, fissa kienet tħobb tara Dragon Ball. So morna maħħom biex naraw dal-film, u morna jiem, u oħra, il-mara u il-girlfriend ta' siħbi li Ukoll kella idea fuq fucking Dragon Ball. U jien u l-oħra, hija mhux ħażin dal-film, it's quite fun. U dawk it-tnej ħarġu kazzati, jirrabjati, ma jgħax iż-zoppet jirrabjaw, ma kienx ikraħ dal-film. It's like saying Avatar The Last Airbender is a good film.
It's like saying that. Bazzikament, kull live action, meta anime becomes live action, mista usually. improvjaw. Leleħ, issa iva, dal-axħat improvjaw naqa, imma qabel fi żmienna, qabel, a few years ago, kolla ħara. Attack on Titan, ħara. Death Note, ħara. Dragon Ball, ħara. Kollox, ħara. Live actions, nofsom kolla ħara. Forsi għandhom naqa respectable elements in them, imma fil-verita, shit. Mistoqsija għalik, Mike. Għamel fuqek. Għamela fuqek. Mistoqsija malajr. Like. Kienu huwa, mara like. Inti għatlab xi Dragon Ball game? Għaxem ħafna u kombinazzjoni l-biraħ f'Summer Games Fest kien hemm reveal ta' Dragon Ball GT, sejx jisma' pala. Kont ħansan jaw kol dik Sparking Zero. X'taħseb fuqha inti jew ma tmisshomx dawn? Kien nistennija xi sena issa. L-astrar li mela tilabhom So inti. pre-order ġalesta ġifieri dik tieħbi. Collector's Edition. The Collector's Edition hemm. Tipo, infatti l-ewwel ħadha Platinum li ġibt kienet ta' Dragon Ball fuq il-PlayStation. Ustra? Ġifieri għandi xi 40 logħba naħseb tagħhom. Kemm Nintendo, kemm Xbox, kemm PlayStation 4, PlayStation 3, PlayStation 1, PlayStation 2, kollox. Stanna, inti x-xiloba waħda ta' Dragon Ball tixxija fuq kull konsol, toqgħod taddija fuq kull konsol. Kolla lob differenti. Alright. Għax għaw naf min jixxi l-istess loba fuq kull konsol, ma toqgħod taddija fuq kull konsol. Għaw min jagħmilha. U le, bla sens, Marcos, tilab l-istess loba fuq kull konsol. Uncharted kont labta fuq il-PS3, għala labt l-Uncharted l-1, 2, 3 fuq il-PlayStation 3. Għax it-3 kienet l-axar waħda fuq. Mbagħad meta ħarġet il-4 labt il-4, mbagħad ħarġet il-remaster tagħhom u għed nerġa' ġen l-album kollha nerġajin. Ma, you know, the origins are better. Mhux jaħad il-punch. Le xej, ma nifimx, speċi niftakar siħbi kienet jilabum data Dragon Ball, speċi darba għalli jilab miħaj u f'daqqa wahda titir għalla dal-ossija zej għalem. Kemm il-lustin? Fuq il-PlayStation 1, men. Ten kajix. U ma nafx, men. Final Bout. Għadjatu u f'daqqa wahda jibda jitir u għalla zoppetturini għaw men. Le, qabel kienu sbaħallu. Kienu tajbin fuq kollox daw il-lopa, xem minnom. They had their fun elements saħan jedu għek taħħom. Abbu Dragon Kaichi 4 li tiġi Sparring Zero bażikament hija waħda mill-lob fil-bidu l-kellam ta' Dragon Ball fuq il-PlayStation. Ġifieri li ħajħawġu wassa fuq il-PlayStation 5 u PlayStation 4. Remake. Mhix remake, iżda għax kemm Budokai Tenkaichi 1, Budokai Tenkaichi 2, Budokai Tenkaichi 3. U issa ħatoħroġ il-4 wara daw snin kollha, ġifieri hemm ħajb kbira li għal dil-logħba. Ħafna, jiena fil-fatt ukoll inni nistennja mhux ħażin. Lek hija logħba li kulħadd ilu jistenna, lek il-ħajb tagħha dil-logħba ilha snin għax l-aħħar logħba ilha ħarġet kemm 20 sena. Le, li Budokai Tenkaichi? Budokai Tenkaichi forsi nafżgur ħagġu fil-90s kienu. Għalek, ma l-ezzek, zgur, għaxin niftakar n-nexxja, kont mort f'ħanut, rajta tal-ħanixja fuq il-PlayStation 2, fuq il-2, jew fuq il-1. Fuq kienet fħagġa ċaħġa xi 2000. La, madonna. Niftakarom u għed dil-loba ħatkun u hemm ċans ikun hemm actually fighting scene tagħha. Għal dik il-problema anime games dik li għandhom hawn Malta u anka barra. Le anka barra. Le manka. Zob għandu xaqsa, mela nagħmlu video games hawn Malta. Le, ma pereżempju Tekken hija waħda popolari hawn Malta, ma ma tantx kellna lob oħrajn fighting games popolari. Pereżempju kellna Dragon Ball Fighters, dik kienet popolari ma mhux ħafna hawn Malta bilkemm kienu jilagħbu għandu l-lob. L-unika logħba kellna popolari hawn Malta fil-fighting kienet Naruto, Ninja Storm 3 u 4. Dawk biss kienu popolari bħala fighting games hawn Malta. But it's a Naruto fighting game, it's okay. Astat minnu Naruto inti probably. Dak il-ninja jew xi ħaġa. Għax kien Fortnite pro, kan ħajdi, dak ma kienx Fortnite, dak ukoll sieħbi. Le ma naħsibx li Naruto hija Fort. Kien Fortnite. Għas biss jaf minnu. Oh yeah, Bazzikament imma like this game has a potential li tkun the biggest anime fighting game. Aħjar minn Demon Slayer, per esempio, Demon Slayer kienet ukoll like naqalura. Like kella potential imma l-anime l-kumpanija Bandai kull dejjem fotti għax ma jagħmlux cross il-rollback bażikament ħabba jkunu jiselbu ma' kulħadd in-nies.
Ma nafx ma fimtix tajba l-aħħar biċċa. Rollback bażikament hija tajba għal connectivity for all around the world bażikament. Crossplay. Mhux crossplay, le, crossplay hija ħaġa oħra crossplay. Rollback il-connectivity nagħmlu mod jekk kienet nilab ma' xi ħadd il-Ġappun u jiena u Malta, il-connectivity tibqa' stable. Sabejna fin dik rollback sabejna fin diki. Eżatti, banda jużaw ħaġa oħra li tkun vera laggy. Whatever. Ma it has potential. U l-karattri, bro, taf kemm karattri. Inti titħawat ma' Goku ma' Super Saiyan. Hemmhekk hemm multiple forms hemmhekk ta' Goku Super Saiyan 1, Super, so ħadd titħawat iżjed inti kieku. Da minnu. Naf, Goku bil-laxar. Alla jien, naf. Dik il-żomm. Da. Goku bil-qara. Dak. His psychic. Madonna Kaju jiena, sorry. Yeah, it's okay. Kaju għal. Oh my god, this is Kaju. Guys, this bald guy here, he's Kaju now. Madonna, taf għal-minn għetni Kaju dak tal-qara, men, dak li... Madonna Kaju, dak Krillin, boys, dak Krillin, imma, uja, ħankomplu, għastaf minnu Krillin, xorta, għastaf minnu Krillin, so... U hemm xi anime essential kien dilpo hemm xi serja ħlif anime jekk li top talenti, jekk jew xi film xi ħaġa. Films maġġoranza horror movies, nħobb ħafna. Ejja minn hemm right. Dawk il-favoriti tiegħi. Zombie movies. 28 days later. 28 years later. La mux remake, għamlu sequel. Għaxum għamlu 28 days later, 28 weeks later, sa għamlu 28 years later, li ħatkun it-tielet wieħed. Ma joġbokx Shaun of the Dead jew Zombieland, din dawk il-favoriti tiegħi. Ta' titħobb il-horror comedies. Jina ħobbu horror comedies, jina Shaun of the Dead tajjeb. Resident Evil sucks, Marcus. They sucks. Resident Evil, the movie sucks, Marcus. Lek, jek narawħa review biex nixxitjaw fuq narawħa biex kun taf, mux narawħa biex nejdu taħajra film tajjeb. La, Resident Evil, la. Mux dik il-marra. Tfa fuq jek titkellem. Mux dik il-marra Resident Evil minn għalija jew la. Kamila Jugovic, aha. Le, mux tajbi minn xej. Never mind. Enti dak zaħir, bro, enti. Le, jini pajtin bella fuq Resident Evil kif spiċċaw għamlu like 8 movies, jew 7 movies. 8 movies. Mela. Dejjem jagħmlu sequel. Jien kont naf li kien hemm wieħed vera ħara. Le, mela wieħed vera ħara. Kien hemm wieħed li ħareġ dis-sena, mhux dis-sena. Hemm xi wieħed tajjeb. L-ewwel biex inkun onest, jiena ta' Resident Evil rajt l-ewwel klieta mbagħad qabżitli. Imma the first one it's still shit. Still m'għandux jaqsam ħafna mal-game. Imma it's probably the closest to the game speċi ta' ma bidlu ħafna affarijiet. Mbagħad ta' Nemesis mhux ħażin, imma then it just għamlu storja li karattri laqas jaqsmu ma' xi. Le, they're shit. So they're all shit. Ma baqgħu sejrin xi 7 movies. U Raccoon City għax taħt fuq inti mela. Raccoon City wasn't that was a series imma dak minn għalija ma kienx movie. Le, film kien Raccoon series. Raccoon series. Itfa kamra fuq hekk sejri ħad titkellem. Le, Raccoon City minn għalija kien fuq Netflix li ħareġ ħarġu series insomma tantem affarijiet li għadhom għamlu The games are the best, daqshekk. Resident Evil biex ngħid l-aħħar ħaġa għamlu balla live action animated movies things u għadhom qatt ma nnexxielhom jagħmlu wieħed sur l-nies. Just CGI ta' Leon Kennedy li kien ħaralija, it's one of the worst ones, imma l-lob fl-opinjoni tiegħi. Il-lob tajbin, imma Pal-lob, għadna top sparkling, zgur ħatħoħ ovvijament del-loba, għax it's been the most hyped game of all time. Mux tajtek, sa' gronesta, sorry, għana bazek, it's been vera hyped. Jista jkunu vera hyped, il-lob jiġu jkunu shit, so you never know. Mux għax għetnejd. Taqsux kolla lavu, kolla nifqakom jiex. Kolla nifqana, bronzo, ek kien bizzej. All right, okay. Għal xie xeħħa. Di, bazzikament, il-voice actor taf kem tefa sijat fuq, minix xetek mux vera, 60 hours tefa, u minix xetek mux zejda daw, just ek, just jahdem fuq għad il-loba, like dam jahdem fuq għad il-loba, għetni il-loba mux ħatkun xed, zgur għaxni, zgur. Zgur, hemm xo loba uħra ma, klibdi. Fighter Z,
Konħobbos nilab Xenoverse 2. Dragon Ball games basically kollha. Kollha Dragon Ball. Hemm xi ħaġa mhux Dragon Ball. Mux Dragon Ball. God of War. Alright. Il-ġdida jew l-qodma? Jew Kolla ta' kolla. alright. Palissa t-nilab Spider-Man 2. Għasli, pali. Le, eċi. La, qed ba'dek ma l-estate. Għaddi ma l-estate. Season 2, f'das dal-podcast. Ikun għadu għazbis wasal f'nofs il-loma. Le, Fej wasalt, jgħat 60%. Għarfej wasal fil-loba xekli. Wasalt. Nsejt. Qabel tajda. Għazbis jaffej wasal. Spoilers. Jina wasalt. Inti l-għana t-lap il-tu. Le, tu, wasalt. Ma nafx minn. Ħajmur jibfitxu il-venin nasib ħagġi. Flip Spider-Man, Flip Spider-Man, hemm xi fuq il-mobile tħobb tilab pereżempju, jew xi logħba li like tipo forsi no one would expect you to play. Hemm xi logħba ta' Dragon Ball fuq il-mobile. Hemm Dokkan, hemm Dragon Ball Legends, eżatt, access fuq dik ta' fil-verità. Le, ta' ma tax nilabhom dawk il-logħba. Pokemon Go? Zobda Pokemon Go. Just in case, saqsejt, jekk ma jwix tilab, ħallam bat wara nitradew xi ħaġa sibi. Le għara ta' trade għara. U Dragon Ball ħarġu trading card games jew. Mela. Inti ftakarhom id-Dragon Ball cards li kienu jleqqu 3D għandu koll jena għandi. Bil-lamin cards u għandi dawk li kienu jħoġu Li kienu ma' pakketti, eżatti. U ma' kunux cards normali, kienu oval xie. Ejwa, daw, aħna Malta vera kellna Dragon Ball culture għaw Malta. U Malta kienu għet lek mill-ikbar. Li Dragon Ball kellna il-bite, kellna il-card. Fine, ħarġet daqek, għarrejt. Il-bajt ġifi, ikunu Kinder Eggs, ma jkun Dragon Ball team, u kemm il-darba ħarġu għaw Malta, x'kemm il-darba rajtu għaw Malta, ħarġu milomx, kemm ilhom next ilu, għanna Ice ta' Dragon Ball, sodas, kollox għanna ta' Dragon Ball għaw Malta huwa like top għalija naraħħa, għax kulħadd jaf bih. Issa, ħajħan nimxu għal trivia. Intles, Michael? Alright. Go. What's the name of the animation company that does Dragon Ball? Bandai. No, the animation... Da, sej, Bandai tot. Ma Bandai tot, siħbi. What's the item they eat to heal themselves? Sensubin. Correct. What does Frieza call the Saiyans? Monkeys. Correct. Continue the meme. It's over? 9,000. Correct. How long does the fusion dance last? 30 minutes. Correct. What's the name of Superman's main villain? Superman's main villain. Superman's main villain. Għax mux kolla Dragon Ball. Mux kolla Dragon Ball. Mux kolla Dragon Ball, sorry, Mike, l-ewwel ħamset lek. La Superman fejn żob ġiġu Intu kek sanqa time, don't worry. What's Superman's main villain, tafa? No ħamxi. What's the real name of Iron Man? What are the anime big three? Big three animes. Dragon Ball, One Piece u Naruto immaġinajna. No, it's okay. It's okay. Kikom il-pam nokkola Dragon Ball kont ġibon probabli honest. Għandek l-axħar question saqsi. Għan saqsi għannu, the big three are Naruto, Bleach and One Piece. Nitiħ l-axħar question. Okay, għandek l-axħar għandu. What's the name of Thor's hammer? Għandu nisem ukoll Thor's hammer. Okay. Saqsi l-axħar. Okay. What's the little dog's name in Scooby-Doo? Zob naf. Scooby-Doo. No, the little dog. Scrappy. Imma sadly. I'll give you Scrappy-Doo as well, I'll give you Scrappy-Doo. Kwam il-tilek kolla Dragon Ball nafsa konti ġiba, vera. Għax, hobbi mux kolla kun one team. Le, biex ma tkunx. Biex ma tkunx tek. Biex tkun fair. Biex t-testjaw il-geekiness. Il-geekiness ta' persona. Job 5, eja. Mela nis, grazzi tal-li rajtu l-episodju, ħanħan faħħa fuq il-sihibna Michael, jek t-plagja xaħġa, ħajastek kamra mek. Tajdina thank you, thank you, da. Tajt li thank you, tajċilda. Isma, jina rajtu quite top notch l-lum l-episodju, ma nafx fidek, ma fidek Michael. Grazzi għabna tal-istadina, ovvjament. Għabattuna naqra. Ċelmen. Dejjem namlu. Ġadda Super Saiyan
Mux problema, mux problema. Ashley, meta da, dikan Mike mux wahdek. Assi ma kont naf, jizba Ashley jaf xaħġa, ma assi ma kont ma jaf xie. It's the same person. Anzi, jaf minu pikalo. Ma jaf minu differenza bejniedhom, bro. That's crazy. Ħabba l-film, ħabba l-film. Il-film Goko jisir manki fil-film. Kompliment jemmek. Ħad gos Michael, dak importanti. ħafna gost, insomma, Daklawa. l-limis. Facebook, Socials tijak, Instagram, Facebook, Ja ma tatix karta l-bullshit. Ma tix kartom. Alright, sawa. Good man. Titi ċaġen ti Ashley? Jien ningrazzja l-Dwayne tal-li ħsib l-affarijiet l-lum, jien ħatta ħafna aktar relax l-lum, very nice. Ma najġax nafdak imma, speċi ma tanġ laqatni l-episodju ħabba fik. Oddiju, ma laqatekx. I kept it quite tight, anzi, l-informazzjoni kollox on point kont naf. Anyway, għajt l-sponsors ejja. Mela nishtiq nirringrazzja l-sponsors tagħna li huma Planet Console ta' l-oġġetti kollha taraw warajna. Wara Michael, tistgħu issibu kollox minn għandhom that's all geek related. Għandhom il-VHS, għandhom il-vinyls. Honestament, morru għand il-Planet Console. One of the best geek shops in Malta. U nixtuq nirringrazzjaw il-Solo Caffe għal Caffe fil-fatt taraw hawnhekk nies speċjali irrid naġi ta' soħra Caffe. Anka lex speċjalu. Morru għamlulhom like, share, ixxu l-affarijiet tagħhom. Tkunu tagħmlu favur kbir lilna nies. U jekk tistgħu tgħinu lilna personali, għandna l-link hawn ta' Patreon €2 biss inqas minn pastizzu Caffe nies. Thank you ħafna tal-programm. Il-ġurnata tajba.